Jekk mhux se nħarsu lill-kumpaniji tagħna il-qudiem se nsibu quddiem wiċċna sitwazzjoni tal-biki. Hekk sostna l-editur tal-kumpanija Media Today Xavier Balzan meta din il-ġimgħa kien intervistat fil-programm Net Live fejn saret analiżi tal-effetti koroħ li qed taffaċċja l-ekonomija tagħna bħalissa. Jekk mhux se jkollna sitwazzjoni fejn naraw kif il-kumpaniji kollha, il-maġġoranza tal-kumpanija kollha jkunu jistgħu ikunu lesti għal dik il-ġurnata u mhux se tkun għada, mhux se tkun il-xahar id-dieħel, mhux se tkun Ġunju Lulju, imma f'pożizzjoni li jkomplu, mela ħan se jkollna sitwazzjoni li se tkun verament tal-biki. Xavier Balzan qal li hemm il-ħtieġa li ma noħolqux distinzjoni bejn kumpanija u oħra u wisq anqas bejn ħaddiema u oħra. Kull impjegat irid jingħata l-għajnuna biex ma jinħolqux klassijiet ġodda bejn il-ħaddiema. Pereżempju, qal Xavier Balzan, mhux ġust li jkun hemm ħaddiema f'kategorija A u oħrajn f'kategorija B. Spiċċajna f'sitwazzjoni issa li għandna dal-fond li teknikament intuża u nsejna dawk il-mijiet eluf ta' ħaddiema, self-employed, kumpaniji żgħar li għandhom bżonn l-għajnuna. F'artiklu li kiteb fl-aħħar jiem l-editur tal-Malta Today qal li f'mumenti bħal dawn meta rridu nsalvaw il-ħajjiet minn din l-imxija tal-COVID-19 huwa essenzjali li nisimgħu mit-tobba esperti u mhux mill-politiċi. Fl-istess waqt huwa qal li f'termini ta' ekonomija il-politiċi jridu jisimgħu wkoll mill-pariri li jingħataw biex inħarsu l-komunità u l-ħaddiema li jsawruha. U għattenna li f'mumenti bħal dawn ma jridx ikun hemm klassi jew individwi li jieħdu vantaġġ mis-sitwazzjoni preżenti.